Huwa ta' diżappunt li l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami vota kontra r-reżoluzzjoni tal-Kunsil tal-Ewropa dwar id-drittijiet ta' persuni transgender. Għallu dan il-Malta Gay Rights Movement u l-Fondazzjoni Aditus fi stqarrija waqt li nutaw b'sodisfazzjon li d-deputati laburisti Deborah Xkembri u Joe Debono-Grech ivvutaw favur ir-reżoluzzjoni. Iż-żewġ għaqdiet appellaw lill-oppożizzjoni biex tibqa' konformi mal-pożizzjoni li kienet ħadet istess dwar l-att tal-identità tal-ġeneru, l-espressjoni tal-ġeneru u l-karatteristiċi tas-sess fuq kwalinkwe livell. Min-naħa tagħha l-oppożizzjoni saħqet li dan mhuwiex minnu iżda li sar żball. Però ir-rapporter tar-rapport dwar diskriminazzjoni fuq persuni transgender fl-Ewropa, Deborah Xkembri, spjegatilna li ma temminx li dan huwa minnu. Li mhuwiex possibbli li l-vot jiġi reġistrat ħażin hija sistema elettronika li tikanki ċans tibdel il-vot jekk ma tkunx tridu kif l-ewwel tagħmlu. Jiena l-iktar ħaġa li ddejjaqni f'dil biċċa xogħol kollha hi l-ipokrizija tal-Partit Nazzjonalista ta' min imexxi wkoll il-Partit Nazzjonalista illi fl-ewwel ċans li jkollu jivvota kontra drittijiet LGBT meta hawn Malta tliet ġimgħat ilu jippretendi illi jemmen f'dawn id-drittijiet u jivvota favurihom. Fil-fatt, innutat li dan kien 13 il-votu li fit-12 l-oħra li fihom ittieħdu deċiżjonijiet minuri dwar emendi, Fenekadami ma jidirx li kellu problemi. Biss meta ġie l-iktar deċiżjoni importanti sar l-iżball. Intant l-MGRM u l-Fondazzjoni Aditus laqgħu bi pjaċir li l-Kunsil tal-Ewropa adotta r-reżoluzzjoni ta' drittijiet ta' persuni transgender, reżoluzzjoni bbażata fuq il-liġi li għaddiet f'pajjiżna ftit tal-ġimgħat ilu.